Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi fih dan il-Knisja Maltija ngħaqdet mal-President ta' Malta u talbet għal diskussjoni aktar dinjituża dwar il-kwistjonijiet ferm kontroversjali li jikkonċernaw l-emendi għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrjuni li qed iressaq il-Gvern. Il-Kummissjoni saħħet li huwa dmir tal-klassi politika li tiżgura li diskussjoni bħal din isseħħ b'mod li jiżgura li l-partijiet kollha konċernati u l-pubbliku jingħataw spazju bilanċjat biex jesprimu l-opinjonijiet u tħassib tagħhom u li jingħata żmien adekwat biex din il-leġiżlazzjoni proposta tiġi studjata u emendata kif meħtieġ għal ġid komuni. Il-Kummissjoni Ġustizzja u Paċi saħħet li hija mħassba bil-mod maġġel li bieħed jitresqu l-emendi proposti mill-Parlament fi ftit jiem u dan billi tiġi eliminata kompletament kull forma ta' konsultazzjoni u dibattitu pubbliku strutturat u bħala riżultat wassal għal konfużjoni mifruxa dwar x'qed jipproponi fil-fatt l-abbozz ta' liġi. Semmit kif l-għad kbir ta' persuni li attendew il-mixja favur il-ħajja li saret nhar il-ħadd li għadda hija prova ċara tal-fatt li dan huwa suġġett tal-qalb ħafna ċittadini u li jqajjem tħassib wiesa li jaffettwa firxa kbira tas-soċjetà.